Is-Sibt f'atmosfera ta' familja tellat b'suċċess it-tielet edizzjoni tal-ġirja l-benesseri mentali, ġirja biex jiżdied l-arfin dwar il-ħarsin tas-saħħa mentali fit-tfal. L-attività tellat mill-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għat-Tfal u l-Adolescenti, Pembroke Atleta u Mental Health Malta. Net News mar fil-post u ħal-kummenti tat-tabiba Andrea Saliba li qaltilna aktar dwar l-għan tal-attività. Narfu l-pubbliku dwar il-benefiċċju li hemm tal-eżerċizzju għas-saħħa mentali. Għażilna li nagħmluh ġo l-isptar ta' Monte Carmeli biex hekk innaqsu wkoll l-istigma li hawn assoċjata mal-isptar u li tkun ġurnata sabiħa l kulħadd. Bħala konkurrenzi din is-sena kif qegħdin? Irdupjajna mis-sena l-oħra, ġifieri qegħdin fuq 400 atleti li qed jipparteċipaw u għaw konkurrenza tajba ħafna. L-attività kienet tinkludi ġirijiet ta' 5 km u 10 km, kif ukoll mixja ta' 5 km. Kien hemm ukoll ġirja ta' tfal li bdiet mill-isptar Monte Carmeli.